Il-ħadd filgħodu il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla bir-retorika negattiva għal budget li ressaq il-gvern għas-sena d-dieħla, dan hekk kif waqt li kienet jindirizza lil partitarji nazzjonalisti bħal Balzan huwa reġa' qal li l-budget huwa fl-arja. Dan il-budget huwa budget fl-arja. Ħanħalluh lil Robert Abela jibqa' ibiħħilna l-arja. F'diskors isteriku Bernard Grech qal kif pajjiżna mhuwiex wieħed b'saħħtu. Malta da mhix b'saħħitha. Grech qal ukoll li l-poplu Malti huwa ddisprat taħt gvern Laburista. Il-poplu qiegħed idawwar idejh bil-mod mal-ħabel. Bernard Grech semma kif gvern Laburista qed jagħmel ftit tajjeb u dan qed isir bis-saħħa ta' gvernijiet nazzjonalista. Int kull mu qed tagħmel huwa taqta' l-frott tas-siġar li bnejna aħna, li ħawilna aħna. Qabel il-kap nazzjonalista tkellem dak li s-sena l-oħra kien ċeda s-siġġu parlamentari lil Bernard Grech fejn qal li huwa jemmen li kulħadd għandu jħallas it-taxxa. Jiena nemmen li kulħadd għandu jħallas il-VAT, nemmen li kulħadd għandu jħallas it-taxxa. Imbagħad dak li għamel snin ma jħallas eluf ta' euro f'taxxa u vat dovuta għalhekk. Aħna ma rridux l-evażjoni tat-taxxa. Waqt din l-attività politika kompla wkoll is-sens tal-elitiżmu fil-Partit Nazzjonalista hekk kif il-kandidat nazzjonalista għalhekk. U serraħ rasek, aħna n-nazzjonalisti, aħna l-Maltin veri. Intant Bernard Grech rrid ukoll li n-nies jaraw il-gażin tiegħu. U fuq kollox uruhom ukoll każin tal-Partit Nazzjonalista.